Il-programm Malti ta' ċittadinanza b'investiment ġie fl-ewwel post fi klassifika ta' Citizenship by Investment magħrufa bħala CBI. Xhieda tas-serjetà tal-programm Malti kien il-fatt li pajjiżna kiseb il-massimu tal-punteġġ f'dak li għandu x'jaqsam ma' skrutinju tal-applikanti għaċ-ċittadinanza b'investiment. Dan ir-riżultat tas-CBI ħareġ fl-istess żmien li l-Kummissjoni Ewropea ħarġet rapport dwar l-iskemi ta' ċittadinanza u rikonoxxiet li Malta tispikka bħala dik li għandha programm b'saħħtu. Il-Kummissjoni Ewropea remarkat li d-deċiżjoni biex jiġu naturalizzati ċ-ċittadini hija dritt sovran ta' kull stat membru. B'reazzjoni għal rapport tal-Kummissjoni Ewropea, il-Gvern innota bi pjaċir li ġew rikonoxxuti l-benefiċċji ekonomiċi tal-industrija, settur li qed jiġġenera bosta opportunitajiet ta' impjieg madwar l-Unjoni Ewropea u d-dinja kollha. Il-Gvern sejjaħ bħala pass fid-direzzjoni tajba biex ikun hemm livelli ogħla u aktar regolamentazzjoni f'din l-industrija madwar l-Unjoni Ewropea. Il-Gvern Malti sostna li pajjiżna jinsab fuq quddiem net biex jippromovi b'mod kontinwu kollaborazzjoni akbar bejn il-pajjiżi hekk kif rakkomandat. F'dawn l-ewwel 4 snin il-programm ta' ċittadinanza b'investiment iġġenerat dħul ta' aktar minn 700 miljun euro li 70% minnhom qed jiġu investiti mill-ġdid fi proġetti infrastrutturali u soċjali għal benefiċċju tal-ġenerazzjonijiet preżenti u dawk futuri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.